naħsbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Inselmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Kull bidu fih it-tmiem u llum huwa l-aħħar episodju ta' dan ir-raba' staġun tal-programm Etimoloġija. Kien vjaġġ ieħor sabiħ li fih skoprejna n-nisel ta' bosta kliem, ismijiet u espressjonijiet użati fil-Malti li l-kol għandhom storja rikka u affaxxinanti. Fl-ewwel parti tal-programm tal-lum se niltaqgħu ma' Giusy Gatt li se jkellimna dwar l-etimoloġija tal-kelma gażja. Barra minn hekk, matul l-ispjega tiegħu jgħaddi wkoll kumment ħafif dwar l-etimoloġija tal-kelma mqar. Fit-tieni rokna mbagħad nagħlqu bidwejn ellul li se jkellimna dwar in-nisel tal-kelma ċavi waqt li jorbotha wkoll mal-kelma ċavetta minħabba l-qrubija li hemm bejniethom. Nintroduċu ftit il-kelma gaża. Jiena gżajt, inti gżajt, huwa gaża, hija gżat, aħna gżajna, intom gżajtu u huma gżaw. Kemm konna nużawh meta konna daqsxejn taqrimeċ innoċenti, lesti biex nirrappurtaw kollox lil ġenituri jew lil familjari tagħna u nikxfu emil ħażin li xi ħadd ikun għamel senu gżak jew senu gżaħ lill-alliem konna ngħidu spiss, jew għandek gażja tal-li qrastni. Ġieli smajt ukoll il-varjant tiegħu gawża, imma miegħi dil-kelma mhix wisq popolari. Dal-verb jintrigani għal fatt li l-etimoloġija tiegħu toħodna lejn id-dinja rumanza, propju għal fatt li ġej minn akkużare li bl-Ingliż jiġi to accuse. Xi ġmielux tassew, lanqas biss għadu jintaraf. Sforz dan l-adattament fonoloġiku, il-ħoss ke tat-Taljan sar g fil-Malti, waqt li l-ħoss s sar z, u dak huwa l-faxxinu tal-Malti. Mhuwiex biss bħal dak ir-raġel li jissellef 1000 euro u jrodlu 1000 lura meta jkun jista', imma jissellef kelma u jagħmilha tiegħu bil-bidliet li l-aktar iduru sew għar-regoli u għall-insienu. Xhieda ċara ta' lingwa ħajja fit-totalità tagħha. Tlaqna naraw Giusy Gatt x'għandu x'jgħidilna dwar il-verb gaża u dwar il-kelma mqar. Il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Jiena ma tantx għandi memorji ta' tfuliti, għalkemm għandi xi ftit u għaddi niftakarni ta' tifel noħroġ mill-bib ta' dar Tommi biex nimxi dak it-3 minuti sal-iskola primarja tar-Raħal insomma u f'idek nikolli bagalja tal-injam magħmula minn Mastru Daxxa li kien ħabib tal-familja tagħna u konti urid tajjem it-sijiet. Dil-bagalja kienet tinqafel b'żewġ ganġetti żgħar fil-ġemp sewa u kienu perikolużi ħafna għax kull ma trid huwa li sieħbek jiġi minn warajk u ineħħilek ganġetta waħda min-naħa minnhom. Insomma, mbagħad jaljenak u neħħi l-ganġetta tan-naħa l-oħra, il-bagalja tinfetaħ u l-pitazzi u l-kodba u t-tazza tal-plastik u l-ħobs li geżżujtlek ommok jiġi f'nofs it-triq. Inti kont tgħidlu nugżak il-ommi. Sewa. Aktar tard però jekk tiġri xi ħaġa fil-klassi, inti kont tgħid lil sieħbek gażja lis-ser, gażja s-ser, kienet komuni ħafna din sewa. Issa meta tgħid nugżak il-ommi ngħidu aħna, inti tista' tifhem dik nugżak ġejja mit-Taljan nakkużak. Imma aħna dik istellifniha dik il-kelma u għamilniha tagħna għawġniha biex inkun komdu għall-ilsienna u tajniha tifsira daqsxejn waħda differenti. Pereżempju, għax jekk il-pulizija jakkużak quddiem il-maġistrat dik ħaġa to accuse you, sewa. Imma li tugżal xi ħadd hi fil-fatt to tell on someone. Sewa hija tajba. Infatti jista' fid-dizzjonarju għandna anki l-ewwel verb gaża, sewa, u mbagħad huwa gaża huwa jugża. U minn gaża tiġi gażja, bħal minn beka tiġi bikja, sewa. Issa nammetti li l-gażja l-iktar kienu jużaw tfal bejniethom, nittama li għadhom jużawha ma nafx ma naħsibx issa. Imma u tfal ġieli kienu fl-innoċenza tagħhom joħorġu xi kelma bl-istess mod imma li ma tkunx daqshekk tajba, pereżempju jien kon ngħidlek inti kemm int serrieq, mistek m'intix serrieq straq li l-lapes u l-gomma sewa, serrieq minn seraq. Imma mbagħad tikber u titgħallem li tajt li huwa minn ħallil. Imma il-fatt li l-lingwa tissellef kelma minn ħadd ieħor tadatta għal-ilsiena u t-tija tifsir oħra hija komuni ħafna. Sewa pereżempju nieħdu l-kelma imqar. Importanti għall-ilsina imqar li kont il-kelma sewa. Dik tajni aħna aktar minn tifsira waħda, pereżempju ngħid imqar nirbaħ il-lotterija, pereżempju, dik qed tfisser mhux li kien sewa. Imma mbagħad nista' ngħid ngħidlu iva jgħidlu jtik imqar waħda u ġaħjar ma għandek xejn, jew kellha jgħidlu jwaslek imqar sa dak it-tali post, mhux xejn. Dik tfisser hija tifsir oħra at least sewa ġifieri. Issa il-fatt kurjużu li dik il-kelma mqar li veru tinstema semmitika u Maltija, ġejja mit-Taljan, ġejja minn magari.
Issa minuta waħda meta ngħidu mit-Taljan ħafna drabi Malti joħodha mill-isqalli sewa l-biċċa u allura l-intonazzjoni sqallija tkun makari peżew xi ħaġa. U saret imqar. Imma aħna għawġnija tajnija tifsira tagħna, issellifnija u daħħalnija ġewwa ġifieri u saret kelma li għandna bżonna issa u xi ħaġa li turi l-lingwa meta tagħmel dawn l-affarijiet tkun għadha ħajja u għadha qed tipproduċi. Ronfo kif tbatti x-xemx sajfija. Fit-tieni rokna tal-programm se nitkellmu fuq il-kelma prinċipali ċavi u wara Dwayne Ellul se jixħed ħsibijiet fuq il-kelma ċavetta. Tafu x'inhuma ċ-ċavi tal-Knisja pereżempju u x'rabta hemm bejn il-kelma ċavi u ċavetta li nużawha kuljum biex niftħu l-bibien tad-djar jew tal-garaxx. Kull min ħakem is-sena ta' Bennej għandu l-possibilità kbira li l-kelma ċavi juża fid-diskors tiegħu ta' kuljum. Ir-reġistru tal-Bennejja huwa miżgħud bi kliem, espressjonijiet u għodot li jekk ma tkunx mitla tagħhom, hemm ċans li qatt ma tkun smajthom jew inkella tkun smajthom imma ma tkunx taf it-tifsira tagħhom. Kelli kurżità nfittex ftit fuq sena partikolari li qajla nifhem fiha, propju dik tal-bini tad-dajjes tar-regatta u tiskanta kemm kien hemm kliem li qasbis kelli idea tiegħu. Ħanaqsam biss ftit għodot li jużaw f'din is-sena tradizzjonali. Tafu x'inhuma pereżempju l-boqxiex, demp il-far, il-fisfisell jew il-golja. Boqxiex mhux qed nirreferi għal flus. Jew b'demp il-far mhux id-demp tal-Ġurdin il-Kbir. Il-boqxiex hija għodda li tintuża biex wieħed jinċana għat-tont li stamnara minn ġewwa. Demp il-far min-naħa l-oħra huwa tip ta' serrieq li għandu xaffra li tiġi għal ponta li tintuża biex tkompli tħaffer fejn ikun ħalla nieqes it-trapan. Il-fisfisell imbagħad hija għodda li tixbaħ lit-trapan u tintuża biex ittaqqab toqob żgħar fl-injam, waqt li l-golja hija wkoll għodda li tintuża għat-titqib imma tkun aktar twila, irqiqa u għal ponta. U b'dawn l-għodot li jintużaw biex itaqbu u jħaffru, nittamaw li jintom ukoll tkomplu tħaffru fil-font biex tiskopru n-nisel tal-kliem li jifforma l-vokabularju Malti. Kull kelma għandha storja u ġala darba nozzu għalija biex niskopru aktar fuq l-etimoloġija tagħha, inkunu qed nirrispettaw mijiet ta' ġrajiet, episodji u tradizzjonijiet li ffurmawna bħala nazzjon. Sakemm nerġgħu niltaqgħu is-slim. Biswit il-ronfo kif tbatti x-xemx sajfija. Iċ-ċavi, għaw min jgħidilha ċovi, hija kelma li jużaw il-Bennejja għal ħaġra partikolari fi ħnejja, farkata. Issa din tkun bil-mod kif tkun minġura tkun ġejja wiesa minn fuq u dejqa minn taħt. Tidjieq aktar ma tinżel l-isfel, tiftakar li farkata jkollok inti l-impostaturi, ġifieri jkollok dawk biċċtejn żewġ ħaġiet li jkunu ħirġin u li fuqhom imbagħad ħajistrieħu jgħidulhom is-samrotti, kull ħaġra li tintuża fi ħnejja tissejjaħ samrott. U allura biex ix-xogħol jaqgħad mill-impostaturi għal dawn is-samrotti għandek bżonn dik il-ġebla minġura b'dan il-mod biex tissikka kollox flimkien, qed torbot kollox flimkien. U dak is-samrott tan-nofs minġur b'dan il-mod huwa proprju iċ-ċavi. Għax huwa ċavetta tal-ħnejja huwa l-kjave. U fil-fatt din il-kelma ġejja minn hemm. Il-kelma ċavi li hija parti mir-reġistru tal-Bennejja mill-lista ta' kliem li jużaw il-Bennejja ġejja mill-isqalli. Jew ħadniha direttament bħala ċavi, inkella ħadniha bħala kjavi, u mbagħad adattajna, għamilna adattament fonoloġiku ġifieri bidla fil-ħoss fejn il-k tat-Taljan jew sqalli issirċu fil-Malti u din issir regolament mhix xi ħaġa li ma ssibix fil-Malti. Naf hekk għandek pereżempju pistacchio bit-Taljan, bil-Malti ssir pistaċċa. Tajjeb jekk għandek kokkiere bit-Taljan u kukkieri bl-isqalli fil-Malti issir kuċċier. Kjakkerone jew kjakkaruni bil-Malti issir ċaċċarum. Issa, mela għandek iċ-ċavi li mbagħad għandek ukoll minna għandha wkoll id-diminuttiv tagħha. Ovvjament iċ-ċavi u ċ-ċavetta. Tajjeb mela bħalma nagħmlu kaxxa, kaxxetta, pala, paletta, għandna ċavi użata
b'mod ristret mill-bennejja u għandek iċ-ċavetta li juża kulħadd. Sa fil-Malti il-kelma ċavetta hija nużawha bħala għodda li bija tiftaħ jew tagħlaq xi ħaġa. Dari kellna l-muftiħ, l-għodda li bija tiftaħ sewwa, ġifieri bħalma minn l-għodda li bija taqdef ngħidulha moqdief. Qabel kellna l-għodda li bija tiftaħ kellna l-muftiħ. Ma l-muftiħ kien fih il-pis sewwa u kien jiftaħ ċertu tip ta' serraturi, iċ-ċavetta hija iżgħar u tiftaħ u tagħmel xogħol ieħor. Pereżempju, biċ-ċavetta tista' tiftaħ serratura ta' bieb ngħidu aħna li tkun imsakkra, bieb, kexxun, karozza. Imma tista' tiftaħ ukoll xi ħaġa li tkun issiġillata sewwa, jekk tiftaħ bottan corn beef. Dik iż-żejra li l-libja tiddawwar mal-bott biex tiftaħ il-bott dik ukoll insejħulha ċavetta. Jew iċ-ċavetta ara kemm għandha tifsiriet differenti, ġifieri tintuża wkoll meta jkollok driller u għandek il-ġewża ta' fuq, inti tuża ċ-ċavetta biex tħoll u tissikka l-parti biex imbagħad twaħħal it-trapan. Użu simili huwa meta dik li ddawwar biex tagħti il-ħabel lil ċertu tip ta' arloġġi jgħidulha wkoll iċ-ċavetta. ċavetta nużaw ukoll f'espressjonijiet. Jien naf ġifieri sibna ċavetta għas-suċċess. Ġifieri sibna s-sigriet tas-suċċess. Jew San Pietru għandu ċivetu l-infietaħ f'idejh fejn sejrin, aħna sejrin hemm fuq jew nitbasktu hemm isfel. U mbagħad għandna wkoll il-famuża ġifieri l-espressjoni taċ-ċavetta qiegħda fossilizzata wkoll f'espressjoni is-sapuna taċ-ċavetta. Li din ma kienet xejn li tip partikolari ta' sapuna li fuqha kellha ċavetta. Kienet sapuna ta' ditta Ingliża Hodgson and Simpson LTP li fuqha kellha minquxa ċavetta.